aħna deċiżi. Aħna l-priorità huwa int u l-pajjiż, mhux aħna u sħabna, u għalhekk se naħdmu bis-salik. Dan sostnih il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech il-ħadd filgħodu waqt intervista fuq il-programm Analiżi. Bernard Grech tkellem dwar diversi problemi li qed jaffaċċja pajjiżna bħalissa, fosthom is-saga tad-dar tal-anzjani ta' Bormla, il-pjaga tal-oli tal-ħajja li l-poplu jgħix f'ambjent san fost affarijiet oħra. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa evidenti li anke fis-saga tad-dar tal-anzjani ta' Bormla qed toħroġ in-nuqqas ta' kredibilità fih dan il-Partit Laburista. Dan għaliex issa ddeċidew li jwaqqgħu id-dar sabiex terġa' tinbena meta hemm rapport li sar f'Diċembru li għadda li jliċenzja din il-binja sa jannar tas-sena d-dieħla. Bernard Grech qal li r-realtajiet li l-anzjani jixirqilhom aħjar għaliex dawn huma n-nies li ġġieldu għal pajjiżna. Ir-realtà l-anzjani jixirqilhom aħjar. Ir-realtà hija l-anzjani tagħna li tant ħadmu għal dan il-pajjiż, li tant tawna ġid. Dawn l-anzjani illi ġġieldu għal Malta indipendenti. Dawn l-anzjani illi rabbew popolazzjoni, rabbew ġenerazzjonijiet, illi rabbew lilna, illi jirabbu l-uliedna wkoll f'ħafna ċirkustanzi u rabbew l-uliedna wkoll għal ħafna snin. Il-daw l-anzjani li jixirqilhom id-dinjità. Kif tista' int titrattom dan il-mod u tgħidilhom millum għal-għada tittoħroġ? Bernard Grech tkellem ukoll fuq il-pjaga tal-oli tal-ħajja fejn hawnhekk huwa saħaq li huwa naċċettabbli li hawn nies pajjiżna li ma jistgħux jgħixu ħajja diċenti, iżda l-prijoritajiet ta' Roberta Bela mhumiex in-nies u għalhekk li l-poplu Malti u Awċi jixraqlu gvern li jsib is-soluzzjonijiet u li jpoġġih fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Il-prijoritajiet ta' Roberta Bela mhumiex in-nies, mhuwiex iż-żgħir, mhuwiex il-batut, mhuwiex min m'għandux is-serħan tal-moħħ li se jkun qed ilaħħaq mal-għoli tal-ħajja jew mal-ħajja sal-aħħar tax-xahar. Il-priorità ta' Roberta Bela hija l-ewwel ħaġa hu nnifsu illi huwa jibqa' fejn qiegħed. It-tieni dawk illi b'xi mod jew ieħor kellu ftehim magħhom jew għandu ftehim magħhom. U t-tielet illi jara illi kull persuna illi b'xi mod dan kellu xi tip ta' deal miegħu fil-passat jara li jibqgħu jimxu l-qudiem. Dak hu Robert Bela. Imma inti jixraqlek aħjar. Inti jixraqlek Prim Ministru illi huwa dedikat biex isib is-soluzzjonijiet għalik. Bernard Grech qal li Roberta Bela njora l-proposti tal-Partit Nazzjonalista sabiex tkun miġġielda l-pjaga tal-għoli tal-ħajja fil-waqt li fakkar x'kienu wuħud minn dawn il-proposti. L-ewwel ħaġa illi iż-żieda fl-għoli tal-ħajja ma tiġix intaxxata. Gvern nazzjonalista, u issa ħanibda ngħid gvern nazzjonalista. Mhux se nibqa' ngħid il-Roberta Bela biex jagħmel llum, x'ma jridx. Qed jimpika miegħek, qed jibqa' jisraqlek bit-taxxa iż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Minn issa ħnibda ngħid gvern nazzjonalista. Inaħħi t-taxxa minn fuq kull żieda għall-għoli tal-ħajja. It-tieni, nagħtu inċentivi fiskali lill-employers biex id-daqqa ta' żieda tal-għoli tal-ħajja ma jġorruwix huma u allura ma jkollhomx għalfejn iżidu l-prezzijiet. Barra minn hekk huwa fakkar fuq l-abbozz ta' liġi li ressa il-Partit Nazzjonalista fejn il-poplu qed jingħata l-għodda sabiex jiġġieled tal-ambjent san, iżda sissa Roberta Bela ma kellu l-ebda reazzjoni għal dan l-abbozz ta' liġi. L-abbozz ta' liġi illi aħna qegħdin nimbuttaw il-qudiem biex f'dan il-pajjiż int ikollok issa id-dritt li tfittex lill-gvern, li tfittex lill-sindku fil-lokalità tiegħek, li tfittex lil min jidhirlek biex int tiġġieled għall-ambjent b'saħħtu tiegħek. Giulia Falzon għal Net News.